Il-qorti preseduta mill-imħallef Giovanni Grixti appuntat ismih tal-kawża li fetaħ il-Partit Nazzjonalista dwar is-serqa tal-isptarijiet biex tibda tinstema' eżatt wara l-festi fit-8 ta' Jannar. Dan wara li tlieta li għadda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg flimkien ma' deputat Adrian Delija fetħu kawża oħra fil-Qrati Maltin sabiex l-avukat tal-Istat Chris Soler ikollu l-awtonomija neċessarja ħalli jkun jista' jwettaq ix-xogħol li huwa obbligat li jwettaq fisem il-poplu Malti u Wawċi. Għalkemm jumejn wara l-avukat tal-Istat Chris Soler insissa li m'hemm ebda għaġla biex il-poplu jingħata flusu lura għaliex m'hemm l-ebda interess nazzjonali. Ironikament dan huwa l-istess lingwaġġ li juża l-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja Jonathan Attard meta f'konferenzi tal-aħbarijiet sqar li skontu m'hemmx lok ta' urġenza f'din il-kawża. Minkejja l-qorti stess iddikjarat li fid-dis tal-isptarijiet kien hemm frodi u kollużjoni b'uffiċjali tal-Gvern involuti. Imma li tgħid hemm urġenza quddiem talba li hija konfuża, qarrieqa u intenzjonata illi tiżgwida il-proċess ġudizzjarju ta' pajjiżna hemmhekk le. Il-ftehim dwar id-deal skandaluż li sar ma' Vitis u Stewart ġie kundannat mill-qorti għal darba darbtejn. L-ewwel mill-imħallef Francesco De Pasquale u ftit ta' xhur wara mill-qorti tal-appell fejn is-sentenza fissret ċaru tont li mhux biss il-poplu insera 400 miljun euro iżda li l-gvern kien kompliċi f'din is-serqa. Il-Prim Ministru Robert Abela għadu sal-ġurnata tal-lum ma fetaħx kawża kontra Vitis u Stewart sabiex irroddu lura lil poplu Malti il-miljuni ta' euro li nsterqu mid-din ta' tl-esptarijiet u kienet biss il-kumpanija Stewart li fetħet arbitraġġ internazzjonali bilan li tat tixtura. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg minnaħa tiegħu stqar li l-Gvern ma jistax jibqa' jiġġustifika dak li sar u għaldaqstant huwa flimkien ma' deputat tal-Partit Nazzjonalista se jibqa' jistinka anke permezz ta' din il-kawża sabiex issir ġustizzja u jinġibu lura il-miljuni li nsterqu f'din l-ikbar frodi ta' pajjiżna. Fil-kawża li nfetħet fil-qorti minn Bernard Gregg u Adrian Delija l-Partit Nazzjonalista kien assistit mill-avukat Edward De Bono.